Il-ħabib tal-Prim Ministru Robert Abela, Christian Borch, li qed jiffaċċja akkużi seri fil-qorti fosthom fuq każ ta' ħtif ta' persuna u teddid, kien applika għal tender u jingħata lilu minn Transport Malta għal kiri ta' vetturi. Fil-qorti bdew proċeduri li qegħdin jgħidu li l-kumpanija ta' Borch spiċċat intażlet hi meta lanqas biss kellha dritti li tapplika. Dan ħareġ minn protest ġudizzjarju fil-primawla tal-Qorti Ċivili mill-kumpanija Davico Limited illi qed tgħid li kemm hi kif ukoll Princess Operations Limited ta' Christian Borch kienu sottomettew l-offerti għat-tender maħruġ minn Transport Malta għal 38 vettura b'emissjoni baxxa, van tal-merkanzija u żewġ vannijiet self-drive li ma' offerti setgħu jiġu sottomessi sal-ewwel ta' Settembru tas-sena 2020. Il-protest sar kontra Transport Malta, direttur tad-Dipartiment tal-Kuntratti u s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi u x-Xogħol. Il-kumpanija Davico qalet li saret konxja tal-fatt li l-liċenzja li kien jopera bija Christian Borch kienet ġiet sospiża minn Transport Malta fi 17 ta' Jannar tal-2019. Din id-deċiżjoni kienet konfermata mit-Tribunal ta' Reviżjoni Amministrattiva fis-7 ta' Lulju ta' din is-sena. Għaldaqstant meta l-kumpanija Princess Operations Limited tefet l-offerta tagħha tender fis-sena 2020 kienet taf illi ma kienitx awtorizzata titfa' l-istess offerta. Il-protest jgħid li huwa inspjegabbli u allarmanti kif Transport Malta kienet issospendiet il-liċenzja tal-kumpanija Princess Operations u permettiet illi tiġi konfermata bħala rebbieħa ta' dan it-tender. Aktar minn hekk, il-kumpanija Davico qalet li tinsab infurmata li Princess Operations għadha qiegħda topera u teżegwixxi dan it-tender minkejja l-imsemmija sospensjoni kontrija. L-avukat Peter Fenech u l-prokuratur legali Nicoletta Aquilina Juris iffirmaw il-protest.